ma sebħ ta' jum ġdid tqajjimni b'tant ħlewwa nkun irrid tmillisni turini ftit fsit f'dawk is-sekondi ngawdu l-kwiet tbissimli ma' kull 8 miljun fi widen intik nisimmek inkun hemm flimkien naqsmu l-ħsibijiet u fuq l-imħadda jsiru l-qasliet fi skiet kull meta domandi ma jagħmlux sens ftakar rabtini xi ftit wens tbissimli kull meta inħoss idejja marbutin kull meta fommi kelma ma jnissinx kellimni forsi ma nifhimx tbissimli kull meta ikun jonqosni ftit kuraġġ tbissimli tbissimli x'ħin tistaħbaq ix-xemx isbaħ mit-tanni għaddijek m'hemmx it-tnejn irbħu fuq kull sfida ta' xulxin inkunu gwida tbissimli bil-qalb fil-bnazzi għaliex qatt ma nistaqsi l-enna b'tijaj nara kuntent bosa nibqgħu ngħixu mument kull meta domandi ma jagħmlux sens ftakar rabtini xi ftit wens tbissimli kull meta inħoss idejja marbutin kull meta fommi kelma ma jnissinx kellimni forsi ma nifhimx tbissimli kull meta ikun jonqosni ftit kuraġġ tbissimli aħfirli meta ma kellmekx dan int ma ħaqekx aħfirli meta ma smajtekx xtaqt li ma nqasdekx kull meta domandi ma jagħmlux sens ftakar rabtini xi ftit wens tbissimli kull meta inħoss idejja marbutin kull meta fommi kelma ma jnissinx kellimni forsi ma nifhimx tbissimli kull meta ikun jonqosni ftit kuraġġ tbissimli Michela, kif inti? Tbissimli u tbissima tiegħek. Tirradja mhux biżbuħija imma bravura u simpatija kbira. Nixtieq nistiednek fuq is-sufan tagħna llum għax ovvjament biex xieraq li jkollna lilek Michela kemm int ħanejdilek, kemm int sabiħa. Grazzi, grazzi. Libsa meraviljuża ma mhux hekk biss. Irrid ngħid illi imbdiet tal-aħħar. Ekku, Sew, nista' Tista' mela, nirrimarka mela, ġifieri. mela. Tlift ħafna pis. Iva. Kelli kompetizzjoni Miss Universe Malta. Kienet kompetizzjoni sabiħa immens, esperjenza sabiħa immens ħafna. Ovvjament meta tidħol fi beauty contest bil-fors li jiena dejjem kont noqgħod attenta ma qisek pers li kellna l-swimwear parade u l-parade bl-evening gown, so dejjem tittoqgħod iktar attenta u fik għamilt sajf sħiħ dita stretta. Missa nistgħu nillaxkaw naqraw niklu xi erba' pastizzi xi naqa' pizzezja. Imma xorta ta' jisek għax once tkun tlift ħafna, jisek ma tkunx titterġa'. Tħossok aħjar jew le? Ħafna. U anke inti tħossok noħsni tajba ħafna. Michela, min hi Michela? Mela, Michela għandha 24 sena, jiena mill-Imġar, għallima tal-arti performattiva, nallim id-drama u l-mużika. Michela hija għallima. Ekku. Netsew li mort l-università. Ekku, graduate fit-teatru. Graduate, ġifieri l-Ingliż jgħidu not just a pretty face. Ġifieri sabiħa u anke brava.
Grazzi. Bdejt il-masters ukoll dis-sena, il-masters fit-teatru ukoll, kienet xi ħaġa li minn dejjem xtaqt nagħmel, imma ma tafx int qisu bil-impenji, bil-filming u rehearsals ma jkollok xans imma ksibt dan il-ħin opportun. Ħanajdek li tistudja mu għat-telf. Dak huwa fil-karus u dejjem se ssibu tul ħajtek. Dak huwa xi ħaġa tiegħek li ma jista' joħodilek ħadd. Eżattament. Dejjem impenjata bil-drama, bil-mużika, ħajti dejjem imlija, dejjem ma taqafx. Nipprova kemm jista' jkun ngħix ġurnata b'ġurnata u naħtaf kull opportunità li tiġini għax għada ħadd ma rah, so jekk nista' nagħmel xi ħaġa llum ma nħallihiex għal għada. Brava. Il-teatru, x'fisser għalik allura? Ħafna teatru, ħafna jfisser għalija. It-tieni sodisfazzjon daqs kemm it-tieni il-mużika. Jiena minn kont żgħira minn dejjem ġejt strenjata fil-mużika, fit-teatru, fis-sfin. Sfortunatament bil-pandemija tal-Covid ma tantx stajna nagħmlu teatru. So hija xi ħaġa li jiena eager ħafna issa biex jerġa' jkollna l-opportunità li inti għandek udjenza quddiemek u li inti l-udjenza qed jibku miegħek, qegħdin jidħqu miegħek, qegħdin iċabċbu miegħek, hija xi ħaġa sabiħa miss. Ma nistax Kif bdejt fil-mużika? Ħanibdew hekk. Jiena ġejja minn familja ta' mużiċisti, jiena l-bużnannu tiegħi huwa Oscar Lucas, nannu tiegħi Edwin Gallia. Allura bil-fors ekku l-papa tiegħi huwa drummer huwa kantant. Allura isu fid-dem bla marit, ġifri minn kelli sentejn kif nisma' l-mużika, U teatru? Il-teatru l-istess, teatru jina għandi naħata d-dedi, ġifri nsallim minnaw Herman Bonaci li ġil-kuġin tal-papa tiegħi wkoll. Imma teatru l-istess, dejjem kien jogħġobni, drama dejjem kien jogħġobni. Infatti ta' 4 snin bdejt nitħarreġ drama, nitħarreġ il-mużika. Michela, 40 sena oħra, fejn ħad tkun? Mela, ovvjament nixtieq il-għovnet nsaħħa nibqa' għaddejja bil-karriera tiegħi. Nixtieq ħafna illi kolli familja, sabiħa xewqa tiegħi minn dejjem xtaqt, illi kolli familja u li forsi x'darba ikolli tfal tiegħi wkoll qegħdin f'din ix-xena tal-mużika ta' teatru għalkemm jiena ma nimponi fuq ħadd, imma naħseb l-iktar ħaġa li nixtieq li nibqa' kuntenta, li nibqa' b'saħħti u li nibqa' b'nies pożittivi mdawrin miegħi. Naħseb dik hija l-isbaħ ħaġa li qatt jista' jkollok. Michela għandha xi ħolma? Ħolma għandi ħafna. Għandi ħolma partikolari illi nixtieq immur ikolli opportunità barra minn Malta u nistudja barra minn Malta, xi ħaġa li għandha x'taqsam mat-teatru, ma' musical theatre. Però dejjem nibqgħu u milli saqgħuna mal-art naħdmu biex forsi xi darba. Musical theatre, nitkellmu musicals mela. Ekku nħobba ħafna. Liema musical iktar li toġbok? Diffiċli ħafna biex nażel, ħafna diffiċli, imma jiena jogħġbuni ħafna Hairspray, Grease li għandu dik il-mużika l-antika biex ngħidu hekk vera. Hairspray dik is-song sebħa Good Morning Baltimore. Kemm toġobni immens u Grease u Burlesque, hemm ħafna musicals. Wis, ma nista' ngħidlek kanta li biċċa minn Good Morning Baltimore. Mela, ħanarek niftakarx il-kliem. Oh, woke up today, feeling the way I always do. Oh, hungry for something that I can't eat. Then I hear the beat. The rhythm of sound starts calling me down. It's like a message from high above. Oh, the moment for my life to start. Good morning, Baltimore. Every day's like an open door. Every night is a fantasy. Every sound's like a symphony. Good morning, Baltimore. And one day when I'll take to the floor, the world will wake up and see Michela and me. Sabiħa mens, kanzunetta vera sabiħa. Kolla sabiħu kanzunetta ta' Hairspray ħafna. Michela, jina nawguralek ħafna affarijiet sbieħ. Semmejt il-familja. F'dar kollu ġifieri se jkollok ċans għall-familja. Dik xi ħaġa li ġieli nkun qed naħseb fuqha ngħid imma jiena b'dal-ġen kollu li għandi lesta, ovvjament jiena għad għandi 24 sena għadni żgħira. Tfal, tkun mami, tkun. Xi ħaġa li nixtieq, però issa nħossni li għad minn nħoss il-pik tiegħi li nkompli bil-karriera tiegħi. Anke xi kultant ngħid imma jiena għadni single sewa, għandi ċansa relazzjoni jiena bil-ħajja li għandi, ma tant kemm għandi. Michela għadha single, ġifier kemm ħajkollna nies ħaġemplu t-telefon tarani issa biex ikellmu lil Michela. Tant kemm naħseb hija xi ħaġa pożittiva, x'tant kemm għandha ħajja mimlija b'affarijiet żbieħ u ħbieb u familja li
għandek Jekk jiġi l-moment opportun. ħafna talenti. X'parir tagħti li żgħażagħ qabel ma noqogħdu nirrokna malaj. Il-żgħażagħ li jarawna. Mela, ma taqtaw qalbkom qatt, tħallu lil ħadd qatt jaqtalkom qalbkom hekk għandkom ħolma aħdmu għaliha għax mingħajr determinazzjoni u mingħajr il-ħidma tagħkom ma tirnexxux tridu taħdmu intom. Ibqgħu dejjem pożittivi, ibqgħu dejjem saqajkom mal-art, dik xi ħaġa li tallimt kemm importanti li tibqgħu li saqajk mal-art u li jekk temmen f'xi ħaġa u taħdem għaliha se jirnexxielek żgur. U jina nawguralek mill-qalb fisem Arani issa u t-tim tagħna, grazzi Michela. Grazzi ħafna. U ħanaddu issa sabiex naraw il-storja li jmiss li l-istorja ta' trasformazzjoni. Tiftakru li tajna l-kelma tagħna lil dik il-mara stupenda jisimha Gerardine, ftit xurilu u Arani issa jżomm kemtu. Ejja naraw ftit meta qednila li għażilniha propju għall-istorja ta' trasformazzjoni. Naraw.